Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Insellem minn qalbi lil kull wieħed u waħda minnkom, speċjalment dawk li ma jistgħux joħorġu minn djarhom jew minn postijiet oħra għal raġuni jew oħra. Insellmu b'mod speċjali l-morda u l-anzjani. Jew niftakru lil mulej jinsab dejjem magħna u jimxi magħna u jifhimna. It-talb tal-quddies tal-lum huwa talb għall-morda. Il-missal stess tal-ktieb oħxon li taraw hawnhekk ukoll jagħtina bosta possibiltajiet u f'paġna minnhom hemm quddiesa għall-morda. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej Ġesu inti r-raj it-tajjeb tagħna, mulej ħnina. Mulej ħnina. Mulej Ġesu int sultan ħanin tagħna, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej Ġesu inti triq il-verità u l-ħajja, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox. Saħħa bla tarf ta' kull min jemmen fik. Isma' t-talb li qegħdin nagħmlu lill-ħnina tiegħek għal ħutna l-morda għaddejja tiegħek biex tgħinhom u troddilhom saħħithom u jiżu ħajr fil-Knisja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Titu. Aziz, fakkarhom biex joqogħdu għall-maġistrati u għall-awtorità. Jobduhom u jkunu dejjem imħejja għal kull opra tajba biex ma jkasbru lil ħadd, jaħarbu t-tilwim, ikunu umli, jimxu bil-ħlewwa ma' kulħadd. Għax aħna lkoll konna darba bla moħħ. Konna nies li ma rridux nobdu, bnedmin li tilfu t-triq, il-sira tal-passjonijiet u kull xorta ta' pjaċiri. Konna ngħixu fil-ħażen u fl-lejra. Konna nies ta' min jobodna u għedewwa ta' xulxin. Iżda meta feġġet it-tiba ta' Alla, Salvatur tagħna, u l-imħabba tiegħu għall-bnedmin, u salvana bil-ħasil ta' twelid ġdid u t-tiġdid tal-Ispiritu Santu. Mhux minħabba l-opri tajba li stajna minn aħna, iżda minħabba il-ħnina tiegħu. Dan l-Ispiritu u xerdu b'kotra fuqna b'Ġesu Kristu, is-Salvatur tagħna, biex bis-saħħa tal-grazzja tiegħu nitqazzu u nsiru werrieta tal-ħajja ta' dejjem, skont it-tama li għandna. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni flimkien. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqedni. Ħdejn l-ilma fejn istrieħ joħodni. Hemm u jrejjaqni flimkien. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fit-triq tas-sewwa imħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam ma nibżax mill-ħsara, għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni flimkien. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Inti tħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċ tiegħi tfawwarli flimkien. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Mija Iva, jimxu t-tiba u l-ħniena, il-jiem kollha ta' ħajti, u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Flimkien? Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni.
iżżu ħajr lill-Alla f'kollox. Dan hu li jrid Alla minn għandkom fi Kristu Ġesu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Ġara li huwa sejjer lejn Ġerusalemm, Ġesu għadda minn bejn is-Samarija u l-Galilija. Kif kien dieħel f'raħal, iltaqgħu miegħu 10 irġiel morda bil-lebra. Waqfu l-bogħod minnu, ollew leħinhom u qalulu: Ġesu, Mgħallem, ikollok ħniena minna. Kif rom qalilhom: morru uru rwieħkom lill-qassisin. U ġara li huma u sejrin fiequ mill-marda tagħhom. Wieħed minnhom kif ra ruħu mfejjaq reġa' lura jgħajjat u jfaħħar lill-Alla. Inxteħet wiċċu fl-art f'riġlejn Ġesu u radlu ħajr. Issa dan kien Sammaritan. U Ġesu qabad u qal: mhux l-10 fiequ mill-lebra? Fejn huma d-9 l-oħra? Ma kien hemm ħadd minnhom li reġa' lura biex jagħti glorja lill-Alla ħlif dan il-barrani? Imbagħad qallu: mur, il-fidi tiegħek salvatek. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Papa Franġisku spiss ifakkarna fi 3 kelmiet importanti fil-ħajja tagħna ta' kuljum u jgħoddu għal kulħadd. Please, sorry u thank you. Jiġifieri jekk jogħġbok, skużani u grazzi. U xtaqt nieqfu ftit fuq dil-kelma grazzi llum. Kemm għandna x'inkunu grati aħna lejn tant u tant persuni fuq kollox grati lejn Alla, imma wkoll lejn tant persuni li jgħinuna u li niltaqgħu magħhom. Il-gratitudni hija bħal balzmu għar-ruħ u anki mużika għall-qalb. Il-gratitudni u għandna din is-silta dan l-episodju li jagħtihulna l-Evanġelista San Luqa meta ġew dawn l-10 irġiel morda bil-lebra, dil-marda kiefra. Kienu nies emarġinati, ma setgħux jgħixu mal-familji tagħhom, ma setgħux jaħdmu, jgħixu fit-truf tal-irħula għax kienu mniġsa. U dawn waqfu l-bogħod minn Ġesu ollew leħinhom mela bdew jgħajtu u talbu l-Ġesu jħenna lihom. U Ġesu kif rom qalilhom: morru uru rwieħkom lill-qassisin. Jiġifieri biex il-qassis jiċċertifika li inti issa m'għadekx marid bil-lebra. U dawn huma sejrin fiequ. U kif smajna fis-silta kien wieħed minnhom biss li wara gratitudni lejn Ġesu għax ġie lura. Inxteħet wiċċu fl-art f'riġlejn Ġesu u radlu ħajr. Issa dan kien Sammaritan. U Ġesu jikkummenta fuq dal-fatt: mhux l-10 fiequ mill-lebra, fejn huma d-9 l-oħra? Ġesu stenna il-gratitudni wkoll. Innu ta' ftit, dawn l-10 irġiel lebrużi kollha fiequ esternament, fiequ mill-marda tal-ġilda, il-marda tal-lebra. Il-koll fiequ fiżikament, esternament, imma internament wieħed biss kien infejjaq. Ir-ruħ ta' wieħed minnhom biss, il-qalb ta' wieħed minnhom biss kienet tassew infejqa għax ġie lura biex jgħid grazzi lil Ġesu. Il-gratitudni. Il-gratitudni hija aspettant sabiħ fil-ħajja tagħna meta aħna ngħidu grazzi li xi ħadd li qed jaqdina, li qed jgħinna u li aħna wkoll nieħdu gost meta xi ħadd ieħor japprezzana u japprezza dak li nagħmlu. Imma jew ukoll illum fid-dawl ta' din is-silta ma nqifux biss
fuq il-gratitudni li tant hija importanti, imma wkoll fuq il-ħtieġa tal-fejqan. Il-fejqan mhux biss superfiċjali, estern, imma il-fejqan tar-ruħ. Ejjew nersqu lejn il-mulej. Aħna minn aħna. U x'inhu l-passat tagħna? Ġara x'ġara fil-ħajja tiegħek, dejjem tista' tibda mill-ġdid. U l-mulej dejjem lest li jagħtik il-fejqan. Mhux il-fejqan superfiċjali biss jew tal-ġisem, imma fuq kollox il-fejqan tar-ruħ. Illum Ġesu qed jgħid lilek ukoll dment li inti tersaq leh l-istess kliem li qal lil dan ir-raġel infejjaq, is-Samaritan infejjaq. Mur, ma tibqax fejn int, mur, il-fidi tiegħek salvatek. Inresqu quddiem Alla l-Missier it-talba tal-Knisja u nitolbuh jaraf fiha il-leħen ta' ibnu Ġesu billi ngħidu wara kull talba ismana Missier bibnek il-Għażiż. Ismana Missier bibnek il-Għażiż. Sabiex il-Knisja qaddisa u bla teba fir-ras tagħha li hu Kristu tasal għall purifikazzjoni tal-membri kollha ta' ġisimha. Nitolbu Ismana Missier bibnek il-Għażiż. Sabiex fid-dinja tax-xogħol ikun hemm dejjem iżjed il-ġustizzja u l-onestà. Nitolbu. Ismana Missier bibnek il-Għażiż. Nitolbu sabiex l-anzjani jarfu jġorru s-salib tax-xjuħija faqda sħiħa ma' Kristu għal fidwa ta' dawk li għadhom fl-aqwa ta' saħħithom. Nitolbu. Ismana Missier bibnek il-Għażiż. Sabiex aħna l-koll inħallu lill-Ispiritu jagħmel minna l-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja. Nitolbu. Ismana Missier bibnek il-Għażiż. Mulej Alla tagħna, l-għajnuna tiegħek qatt ma tiġi nieqsa. Saħħaħ fina x-xewqat tajba tagħna u għamel li jkun jistħoqilna li nissejħu tassew b'dixxipli ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk bis-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. O Alla inti tmexxi kull waqt ta' ħajjitna skont ir-rieda qaddisa tiegħek. Ilqa' t-talb u s-sagrifiċċju li se nofrulek biex tħenna l-ħutna l-morda u tferraħna bil-fejqan tagħhom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex int bibnek il-Għażiż bħal moġbok taħlaq il-bniedem, hekk ukoll fit-tjieba tiegħek rid tiġġeddu.
Għalhekk tassew jistħoqlok li l-ħlejjaq kollha jaqduk, il-mifdijin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għalenija. U aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda ntennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Illum ħanapprezzaw aktar l-ewwel talba Ewkaristika, il-kanone Ruman. Missir ħanin, miċ-ċokon tagħna nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofromlok l-ewwel nett għall-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija slim, ħarisa, għaqada u mexxija mad-dinja kollha, flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-isfijiet kollha li jħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek ħajjin. U f'dawn kollha li hawn madwarna, inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifkir għall-ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Huma jresqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Omm Alla u Sidna Ġesu Kristu, ta' żewġa San Ġusepp u tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmunu Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan u tal-qaddisin tiegħek kollha, għall-merti u t-talb tagħhom ejna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta. Għamel li tkun kollha kemm hi tiegħek, wettaqa, qaddisa, ilqaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-demm ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu. U għaw lil-lejl qabel ma bata, ħal-ħobs fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu, refajnieh lejn is-sema lejk Alla missiegu li tista' kollox, radlek il-ħajr, birek, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħadan il-kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu, reġa' ratti l-ħajr birek tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek. Aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluq glorjuż tiegħu fis-sema.
nofru l-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna. Vittma safja, qaddisa, bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem, ilqaħħom bħalma għoġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġust tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis, vittma bla teba. Fiċ-ċokontani li tolbuk Alla li tista' kollox, għamel l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbdu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li tqelqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Mamudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna lihom mulej u għati lilhom u lil daw kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawl u sliem. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisina apostli u martri tiegħek. Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom, mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħnina u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulejn dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, tbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew l-aktar eżis nitolbu it-talba sabiħa u wisq għażiża li għallimna Ġesu u li għallimilna biex tkun mudell għat-talb kollu tagħna. Ejjew minn qalbna nitolbu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna staqrabnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu ben Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifret minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek, eħlisti meħtijiet ikollha minn kull ħażen, żommni dejjem fidili il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnub tad-dinja, ħenjin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. San Pawl jgħidilna bid-batijiet tiegħi jiena ntem f'ġismi dak li jonqos mid-batijiet ta' Kristu għal ġisem tiegħu li hu l-Knisja. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. O Alla, inti l-aqwa kien tagħna fil-mart. Uri l-qawwa tal-għajnuna tiegħek fuq ħutna l-morda u ddumx ma tħenna lihom biex jerġgħu jkunu qawwijin u sħaħ fil-Knisja mqazza tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fih dan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lil familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Liben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna u waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna għaliki isma' t-talb tagħna. Ġesu twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-erbieħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet.
Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħelisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħelisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen.
Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna tnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħilsna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlowa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ kollha tal-purgatorju għatihom mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina.
itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-paririt tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok nina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, togi ta' David, itlob togi għalina, ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien ta' midimbin, itlob għalina, farax tal-imliktin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mlisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Malla, biex ikun jisħoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu, għati lilna għaddejja tiegħek li ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża dejjem Verġni Marija nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazju Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek,
ek li nħossu fina bla qiegħda dak li repketilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ l-orus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.